Il-kas li rama 12 żagħżugħ barrani jiġu multati mal-€2000 bejniethom minħabba ksur ta' paċi pubblika fi blokka ta' appartamenti Fis-Swieqi issa wassal l-azzjoni kontra l-operat tal-proprjetà nnifisha. Dan hekk kif fis-stqarrija mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu l-Mta ordnat l-għeluq immedjat ta' blokka ta' appartamenti li kienet tinker għal żmien qasir. Dan minħabba li s-sit ma kienx qed jimxi mar-regolamenti. Ġie spjegat li din il-blokka kienet is-suġġett ta' azzjoni reċenti ta' infurzar fejn sarula qatt ta' spezzjonijiet oħra u jirriżulta li numru sostanzjali ta' appartamenti fil-proprjetà kienu qed joperaw bi ksur tal-kundizzjonijiet marbuta mal-liċenzja maħruġa mill-awtorità. L-Mta qalet li se tibda proċeduri ta' infurzar u se tieħu miżuri legali kollha disponibbli fil-konfront tas-sit. F'din l-istqarrija ntqal li din nazzjoni ssegwi programm kontinwu ta' spezzjonijiet li l-awtorità qed twettaq f'din il-lokalità b'kollaborazzjoni mal-Pulizija tal-Komunità u l-Kunsill Lokali ta' Swieqi bil-għan li tiżgura l-konformità mar-regolamenti fis-settur tal-akkomodazzjoni turistika. Fis-stqarrija dwar dan il-każ il-Pulizija rċeviet rapport dwar storbju eċċessiv fi blokk ta' appartamenti fi triq Swieqi. Il-Pulizija waslet fuq il-post fi żmien qasir waqfet l-istorbju u ħadet l-azzjoni meħtieġa. B'kollox 12 żagħżugħ instabu responsabbli ta' ksur tal-bonordni u l-paċi pubblika kif ukoll tarim illegali ta' skart. Bejniethom ġew immultati madwar €2000 permezz ta' multi amministrattivi li tħallsu fuq il-post. Fl-istess qarrija l-awtorità fakret ukoll li skont ir-regolamenti riveduti dwar l-akkomodazzjoni turistika kull proprjetà li tintuża l-kirja għal żmien qasir mingħajr il-liċenzja meħtieġa ma tkunx tista' tapplika l-liċenzja għal perjodu ta' 3 snin. Din ir-restrizzjoni tapplika l proprjetà nnifisha u hija mingħajr preġudizzju għal kwalunkwe penali amministrattiva, multi u proċeduri ġudizzjarji li jistgħu jittieħdu skont il-liġi.